L-għodwa tajba. Illum is-sibt 14 ta' Awwissu il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Massimiljanu Marija Kolbe, saċerdot u martri. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju u mmexxija minn Dun Antwan Borġ li ġie ordinat saċerdot 18-il sena ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jippreżenta t-tfal bħala mudell ta' dawk li jappartjenu għas-saltna ta' smewwiet. Ejjew ninżaw mill-gburija, mis-supervja u mis-sentimenti li nħossuna l-fuq mill-oħrajn u nkunu umli, sempliċi u ta' qalb safja, bħalma huma tfal. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nitolbu mela f'din il-Quddiesa l-interċessjoni ta' San Massimiljanu Marija Kolbe u nitolbuh biex jgħinna ħalli aħna wkoll nkunu dejjem mimlijin bl-imħabba ta' Alla u tal-proxmu jekk hemm bżonn ukoll bil-għoti ta' ħajjitna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti għallimt l-Knisja tiegħek li l-kmandamenti tiegħek huma kollha miġbura fil-preċett tal-imħabba ta' Alla u tal-proxmu. Għatina li fuq l-eżempju ta' San Massimiljano Marija Kolbe namlu ħafna opri ta' mħabba biex jistħoqilna nkunu fost l-imbirkin fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġożwe. F'dak iż-żmien Ġożwe qal lill-poplu: għalhekk issa jibżgħu mill-mulej u għaqduh bir-reqqa u l-fedeltà. Warbu lill-allat li missirijietkom qdew u li hemm fix-xmara u fl-Eġittu u għaqdu l-mulej. U jekk ma joġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kienu jaqdu l-missirijietkom li hemm mix-xmara, jew l-allat tal-amurin li fl-artom qegħdin tamru. Imma jien u dari naqdu lill-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra. Għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu u minn dar il-jasar u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar u ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli li minn ġo nofshom samna. U l-mulej keċċa minn qudiemna il-popli kollha u l-amurin li kienu jamru fl-art. Għalhekk aħna wkoll il-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. U Ġożwe wieġeb lill-poplu: intom ma tifilħux taqdu l-mulej għax hu Alla Qaddies, Alla Għajjur. Huwa ma jaħfrilkomx dnubietkom u ħtijietkom għax jekk intom titilqu l-mulej biex taqdu allat barranin u jdur kontra tagħkom, jaħqarkom, jeqritkom wara li ikun għamel magħkom il-ġid. U l-poplu kollu wieġeb lil Ġożwe: le, għax aħna l-mulej se naqdu. Ġożwe wieġeb lill-poplu: kunu xhieda intom għalikom infuskom
li intom għażiltu l-mulej biex taqdu lilu u huma wieġbu niġdu aħna. Mela issa naħu l-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej, Alla ta' Iżrael. U l-poplu wieġeb lil Ġoswe li l-mulej Alla tagħna naqdu u leħnu nisimgħu. Hekk Ġoswe dakinhar għamel patt mal-poplu u taħ il-liġijiet u l-ordnijiet f'Sikem. Ġoswe kiteb dan il-klim kollu fil-ktib tal-liġi ta' Alla u ħa ġebla kbira u waqqafha hemm taħt il-balluta li hemm fis-santwarju tal-mulej. U Ġoswe qal lill-poplu kollu, araw, din il-ġebla tkun għalina xhieda għax hi semmet il-klim kollu tal-mulej li qalilna u li tkun għalikom xhieda li qatt ma tiġħdu lill-mulej Alla tagħkom. U Ġoswe bat lill-poplu u lil kulħadd fl-art tiegħu. Wara dawn il-ġrajiet miet Ġoswe bin Nun għaddej tal-mulej fl-omor ta' 110 snin. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien mulej, inti s-sem ta' wirti, mulej, inti s-sem ta' wirti. Ħarisni o Alla għax jien fik nistken, jien qed il-mulej, int sidi, mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm fidejk xortija, flimkien mulej, inti s-sem ta' wirti. Imbierek il-mulej li tani l-fema, imqar billej qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti ma nitħarrek qatt. Flimkien mulej, inti s-sem ta' wirti. Inti tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek, flimkien mulej, inti s-sem ta' wirti. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Wal, Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex iqiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxipli qabdu jgħitu magħhom u Ġesu qalilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żżommuhomx għax ta' minu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ta' minu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet. U llum ħbib tiegħi fil-qaddis li l-Knisja tippreżentalna qudiemna naraw lil dan San Massimiliano Marija Kolbe illi tassew kien jgħix l-ispiritwalità tiegħu bħala tifel żgħir. Għaliex? Għax l-ispiritwalità tiegħu bdiet meta kien għadu tifel żgħir. Diġà il-Madonna kienet parti integrali u essenzjali mill-ħajja tiegħu. Għaliex? Għax kienet parti integrali u essenzjali mill-familja tiegħu, mill-ġenituri tiegħu, minn ħutu. U allura meta inti jkollok lill-Alla, lill-Verġni Mqadsa Marija, lil Ġesu Kristu, il-kelma tal-Alla, ir-Rużarju, parti integrali u essenzjali mit-timetable tal-ħajja ta' dik il-familja, xi tridu joħroġ minn dik il-familja jekk mhux qaddisin. U iva ħbib tiegħi dan San Massimiliano Marija Kolbe urina dan billi kien jitloba bil-ħerqa u jurija li jixtieq jagħti lilu nnifsu lill-Alla, isir reliġjuż, isir saċerdot biex ikun jista' jingħata kompletament għal Alla l-imbierek. U hekk sar, u hekk ġara. Tantu hekk li jkollu din il-viżjoni, din id-dera fejn il-Verġni Mqadsa Marija tidirlu
u turih żewġ girlandi, waħda bajda u waħda ħamra. U qaltlu l-Madonna xi trid li nagħtik għal dan is-sagrifiċċju tiegħek? Is-safa, girlanda bajda, jew inkella il-martirju, girlanda ħamra. U ħbib tiegħi, lill-Alla li ma jiġħdilna xejn, aħna ma nistgħu niġħdulu xejn quddiem offerta bħal din. U San Massimiliano Kolbe jgħidilha it-tnejn irridhom. U veru, dawn kellhom ikunu parti integrali mill-ħajja tiegħu. San Massimiliano Kolbe jintbagħat jistudja Ruma. U waqt li jkun għaddej fit-triq ikun hemm xi irġiel jgħadduh biż-żmien u jibqgħu iduru madwaru u huwa miexi lejn il-kunvent mill-università. U jiddieħqu bih u jgħadduh biż-żmien u jgħidulu ħafna xorti, jbaxxu rasu u jibqa' għaddej. Min jaf kieku aħna kemm nirrabjaw, min jaf kieku aħna kemm nimtlew mibeda, min jaf ġieli forsi kien hemm min rajnih jitħaq x'imkien u naħsbu li qed jitħqu fuqna u ma jkun veru xejn. Imma aħna medjin bina nfusna, allura naħsbu li kull ma jiġri fid-dinja jdur ma' dwarna. Ma San Massimiliano Kolbe ma tax każ, ta' qaddies li kien. Imma imbagħad waqaf. Hemmhekk kollha rasu, hemmhekk kollha leħnu. Fi xħin semaħħhom jidaw bil-Verġni imqazza Marija. Dik ma felaħix. U qalilhom le, li għajruni kemm tridu, imma l-ommi issemmu ilix. U dik kienet okkażjoni għax il-mulej jaħdem b'diversi modi u b'diversi manjieri, fejn ħassew il-kuxjenza tagħhom li qiegħda tafasom, tissikkom, siktu, baqgħu mixjin warajh, u mbagħad saqsew għalih u kollha kemm huma erru u tqarbnu wara ħafna u ħafna żmien. Ħabib tiegħi, tagħtux każ tan-negattiv, tagħtux każ ta' dak li narawh ikraħ fil-ħajja tagħna min jaf. Forsi b'dak in-negattiv Alla ikun irid jagħmel xi ħaġa tajba. Hekk ukoll meta jerġa' jmur lura fil-Polonja, jibda il-Milizzja tal-Immakulata biex fisem il-Verġni Mqazza Marija jiddefendu l-fidi li tant kienet sejra lura. Jekk kienet fi żmienu fis-seklu l-ieħor fis-snin 20 sena ilu, mela allura llum x'se ngħidu ħbib tiegħi? Jalla aħna bħalu nkunu kapaċi li niddefendu l-fidi kif nafu aħna, bil-karattru tagħna, bit-talenti tagħna. Immekku li San Massimiliano Kolbe tiġih l-idea biex juża l-mezzi ta' żmienu, il-printing ta' żmienu u jagħmel magazzin li huwa il-kavallier tal-Immakulata. Imma dan San Massimiliano Kolbe jistħi. Tantu hekk li jmur ġaħanut biex jibda jqassam dan l-ewwel kotba tiegħu u jitkellem bil-mod fil-baxx, aħmar nar brażu baxxuta, xi trid qaltlu l-mara li kienet qiegħda fil-ħanut, xi trid x'għandek bżonn, għax ħanejdlek, orrajt qed narak bil-karti għandek bżonn lapis, ħantik lapis. U flok spiċċa ibih il-ktieb tal-Immakulata, spiċċa li kellu jixtri lapis. Imma ħbib tiegħi, jiena wkoll ġrali l-istess ħaġa meta sir direttur ta' Radju Marija, ma tafx minn fejn se tibda, ma tafx se taqbad tagħmel, għax mhix l-esperjenza tiegħi, mhix u ma studjajtx fuq hekk. Imma x'jiġri ħbib tiegħi? X'għamel San Massimiliano Kolbe? Qabad dawn il-kotba wara ġurnata sħiħa ma biħx laqqas wieħed, mar fuq l-artal tal-Madonna, ħallihom hemmhekk, telaqhom hemmhekk u qalilha fidejk, o Verġni Mbir, kan ħalli fidejk, inti rid din il-ħidma minni, għamel inti kif tixtieq inti. Wara li qatem jitlob mitluf fit-talb, dak il-kotba ma jsibhomx iktar, isib envelop u sib il-flus eżatt, ċenteżmu b'ċenteżmu kemm kien nafaq. Ħbib tiegħi, jalla aħna irnexxielna anke meta rridu nagħmlu xi ħaġa tajba u donna ma trix tirnexxi u nħallu f'idejha. Għamel inti, o Verġni Mbir, ka fidejk, intlhom twajba tiegħi, int taf x'inhu l-aħjar. U fl-aħħar dan il-qaddies San Massimiliano Marija Kolbe jurina wara tant diffikultajiet, wara tant problemi, wara tant u tant persekuzzjoni, iktar u iktar meta l-Polonja ġiet maħkuma minn Nazzisti u mill-ideoloġija ta' Hitler, huwa ma ddejjaqx u uża dan il-magazzin biex jitkellem kif suppost u kif għandu jitkellem kull nisrani li dak li hu iswed tgħidlu iswed, dak li hu abjad tgħidlu abjad, dak li hu qaddis tgħidlu qaddis, dak li hu dnub tgħidlu dnub. U hemmhekk illi l-persekuzzjoni ħraxet.
u huwa spiċċa fil-kamp ta' konċentrament ta' Auschwitz. Imma kif jgħidu x-xhieda li jiftakruh u li jirnexxilhom jeħilsu mill-mewt żgura f'Auschwitz u fosthom soldat li minħabba fih ikkonverta u sar Kattoliku, nafu li hu kien dawl qalb dak in-niket, qalb dik id-dbatija, qalb dak id-dlam, qalb dik l-arja tqila li 90 sena wara għadek tħossa sal-lum kien hemm naqra ta' dawl. Dak id-dawl kien sa' Massimiliano Marija Kolbe, illi waqt li kien fiċ-ċella ma' sħabu taħt l-art huwa beda ikanta innijiet ta' tifħir lil Madonna u lil Ġesu. Huwa kien dak li kien bid-bissima qalb dik il-ħruxija li kien hemm ġewwa l-kamp ta' konċentrament ta' Auschwitz. U jmut il-issen Ave Marija. Jalla ħbib tiegħi qalb id-dlamijiet li xili konna f'ħajjitna personali, fil-familja tagħna, fuq il-post tax-xogħol, jew inkella fil-postijiet li aħna ngħixu fihom, jalla aħna nkunu dawla l ħaddieħor, tbissima l ħaddieħor. Ħalli bekk meta aħna nagħlqu għajnejna fuq din l-art bħal San Massimiliano nkunu nistgħu ngħidu Ave Marija, slim għalik Marija, ilqani u ħudni lejn ibnek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nirresqu mela dawn it-talbiet tagħna lill-Verġni Imqazza Marija biex tkompli tgħinna u tħarisna fil-fidi tagħna. Marija il-Knisja, nitolbuk biex inti tħares lill-Papa Franġisku, tħares lill-isqfijiet ta' Malta u Għawdex u tħares ukoll lill-isqfijiet Maltin li qegħdin barra minn Malta, ma fuq kollox tħares l-isqfijiet li huma ippersegwitati fil-pajjiżi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Marija, Sultana tal-Martri, nitolbuk għall-knejjes ippersegwitati, speċjalment f'postijiet fejn ikun hemm ħafna persekuzzjoni kontra l-Knisja, biex inti tgħinhom ħalli jibqgħu fidili lejn l-Evanġelju ta' Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' San Massimiliano Marija Kolbe ħalli dawk li taw ħajjithom f'konsagrazzjoni lil Ġesu permezz tas saċerdozju jew tal-ħajja reliġjuża jibqgħu iżommu sal-aħħar dak li wedu quddiem is-superjuri tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-erwieħ kollha tal-Purgatorju biex il-mulej jilqagħhom ma' San Massimiliano Kolbe u mal-martri kollha u ma' dawk li taw xhieda tal-ħajja ta' Ġesu bl-imġiba tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' missier qaddiż dawn it-talbiet tagħna, ejna dejjem inwettqu r-rieda tiegħek u bl-interċessjoni ta' San Massimiliano Marija Kolbe għatina li aħna dejjem nafdaw f'ommok il-għażiża sakemm qiegħed wassalna għas-sema pajjiżna flimkien miegħek, int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek
u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qis ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Massimiliano Marija Kolbe bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu ir-raj waħdini tagħna. U ma jħallix weħida il-Knisja tiegħu imma jibqa' jibgħat rajja bħal San Massimiliano Marija Kolbe biex ireġuna u jwassluna sal-merat ta' dejjem. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li bik mandamenti tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radd il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċib ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu bratt il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u Quddies. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Quddies tiegħek u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Massimiliano Marija Kolbe u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba it-talba u x-xewqat ta' din il-familja li ridta tinġabar madwarek, għader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu waqgħadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin u għal dawk kollha illi ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm int tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm naraw Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti ġeddidna bil-misteri Quddiesa tiegħek, mexxina wkoll bl-eżempji ta' San Massimiliano Marija Kolbe li imlilek btieba bla qiegħda u għamel il-ġid lill poplu tiegħek b'imħabba liema bħala bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesinna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Noffru din l-ewwel posta għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Noffru din it-tieni posta għal morda kollha speċjalment dawk b'mart terminali ħalli joffru d-batija tagħhom magħquda mal-passjoni ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismajt tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Noffru din il-posta għat-tfal għat-trabi li se jitwildu matul dawn l-24 sija li ġejjin u għal dawk li jażlu li waqfu it-tqala tagħhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismajt tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija preżentat lil-bina Ġesu fit-Tempju. Noffru din il-posta għal dawk li tilfu l-fidi, birdu fil-fidi tagħhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Eżis telespettaturi, noffru din l-aħħar posta skont l-intenzjoni li għandkom intkom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik lilek li ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek li tniedu aħna u li nibku nolfu fid-dana u jittadmuh. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Amen. Kont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mirnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Quddiesa Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.
talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-kalla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għadet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Maria Pisani, Itlob għalina. San Massimiliano Maria Kolbe. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu s-Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi minn Dun Antwan Borġ. Il-lejla fis-6:30 tixxandar Quddiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd solennità ta' Santa Marija mtella s-sema fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra Quddiesa fil-Bażilika Minuri tal-Musta.
Flimkien nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Mill-ġdid nawguralkom il-kumplament tal-Għodwa Tajba.